Nilqawkom illumijiet ġo l-uffiċċju tal-studio ta' Sajan Kassar, għat ma kienet ħankun l-ewwel darba preżentatura xis-soltu nkun guest. U illum is-suġġett mhuwiex kif tafuni nitkellem xejn, imma hopefully suppost għandu jinteressa lil kull bniedem Malti, ċittadin għalfejn, għax ħan nitkellmu fuq il-BOV. Issa, forsi kif smajtu ftit tal-ġranitilu ġimatilu, kien hemm kumpens ta' 111 miljun l-azzjonisti jew shareholders li kellhom kawża li kienet ilha għaddejja fuq minn 50 sena kien sejjer żball. U magħna hawnhekk għandna il-Jeremy Kassar Torreġani. Grazzi dawnet tal-li ġejt għandek biex tispjega. Thank you lilek, Rick. Jien personalment, sewa, biex nagħmel introduction in-nies ħalli jifhmu x'inhi. Għax jgħidu BOV x'għandu x'jaqsam Mariki. Mhux hekk? Mela, jiena nemmen kont għandu cash link illum il-ġurnata kont għandu safe account jew fixed jew rabat bonds whatever. So għandu interessa lil kull Malti u ċittadin. Issa, jiena li kieku Malt qajt xmiegħek di personali xi sitt xhur ilu, ma kontx inkun nafx ġara way back 50 years ago. Ma kontx naf li kien jismu Malta National Bank qabel, u mbagħad kien hemm trasferiment mill-gvern, jew whatever se nispjegaw eżatti, u f'daqqa daġi l-BOV. Issa, intom irbaħtu kawża, għax ftaħtu kawża lill-istat prattikament, biex da il-bank jerġa' jirritorna tal-azzjonisti tagħkom biex niftiemu, u allura huwa fl-interess tan-nies li jkunu jafu ma fejn tipoġġu flushom. Jiena jekk għandi 500 euro l-bank mod, imma min għandu 100,000 euro l-bank jew 200,000 euro l-bank, irid ikun jaf il-bank tiegħu fil-verità għant min jgħatu għant minn maħieċ. Issa, l-ewwel nett għaliex għaw Malta u stigma kbira lej s-senjur. Ġifir meta bdem ikun senjur jew rawh liebes polit, jew jitkellem b'ċertu ton jew lingwa, jaħsbuh li da dejjem għad bidejhekk ma jagħmel xejn, labata la jafx ġifieri struggle, li huwa hungry for more għal flus, iridu jfottu jisirqu, eċetera, eċetera. Fil-każ tiegħek li qed l-istorja tiegħek int min int bħala bniedem, sewwa mhuwiex il-każ. U ħanibdew fuqek. L-ewwel net qabel immorru għall-istorja, Jeremy Kassar Torreġani, minu? Ħalli nies ikunu jafu ma' min qegħdin jitkellmu. Mela, jiena tifel Malti kont insomma sa kbirt. Twilit Malta, mort l-iskola Malta, għandi l-ġenituri tiegħi Maltin. Niġu minn familja antika li fi żmien fl-istorja tagħna kienu dejjem businessmen u kienu bankiera. U Bużnanu fin-1946 wara t-tieni gwerra dinjija kien waqqaf bank ġdid, National Bank of Malta, u amalgamaw il-flus tas-sinjuri ta' dak iż-żmien biex jerġgħu jagħtu ġdid l-ekonomija Maltina wara id-damdima li Malta kienet ħadet fit-tieni gwerra dinjija. L-ispunt kien ejja nerġgħu nibnu l-Malta flimkien u ejja naħdmu għal futur, eventualment saret futur indipendenti ta' pajjiżna. Vuldiri eventualment meta l-Ingliżi bdew jgħidu isma' aħna ħanilqu minn hawn wara sa tagħmlu, għax aħna wara 1964 daw jirranġaw kif ħajitilqu qalu isma' intom kif ħatgħaddu. Għax intkom kontu tgħaddu bil-flus li aħna nagħtu lil pajjiż bħala bażi navali. U daw jgħidu ma rridu nibdew nagħmlu xi ħaġa turiżmu tajt nibdew ndaħlu xi nies u l-ewwel turisti kienu Ingliżi li kienu jiġu jaraw in-nies li qegħdin fin-Navy, da mhux qed nivvintaħħa jien vudir kulħadd jafa. U il-business tat-turiżmu bdiet minn hemm. L-ewwel airline li kellna kien kombinazzjoni dak iż-żmien ħafna nies laqqas jafuha kienu Knight of Malta KM ġejna li għall-lajbirek, issa jgħidu ta' Konrad Mizzi. Imma l-verità m'hemmx isbaħ minna. Kien hemm airline dak iż-żmien kienet waħda mill-azzjendi li kienet fundata minn National Bank of Malta. Buddiri kollox beda minn hemm daw il-xismu il-kontratturi l-kbar ħafna minnhom dak iż-żmien kollha bil-loans tal-azzjonisti tal-National Bank of Malta. Fuddiri, ġifieri dan rekkex tifmek sewwa, wara t-tieni gwerra dinjija fejn Malta hija l-iktar pajjiż li laqtet bombi fid-dinja. Bużnanu u nis-sinjuri oħra. Eżatt, ħadd-Ċisk pereżempju 4 snin wara daħal miegħu iċ-Ċisk pereżempju. Sewwa. Għax dawn kienu xi Klunas Bank, dik kien ħadd jaf bihom. Sewwa, daw ftehmu biex jagħtu
dak li suppost kull Malti u patriot għandu jagħmel, jgħin il-pajjiż qabel kollox. Issa qabel kien hawn bissinsla. U nemmen li jekk għamlu. Anke tara l-arma, tara San Pawl, tara l-George Cross, tara l-arma fimset najt, taħħom kienet kollox mibni kważi fuq tejn il-proxmu. Inti qiegħed laqiet f'pożizzjoni ta' saħħa u trittejn il-ħaddieħor. Mela, mux inti, Buzdannu ku daw il-nisa tissemmi, daw kienu ftehmu fuq mejda, għallu jaraħol u l-Bank Nazzjonali ta' Malta. Ħalli, wara d-daqqa li ħadna, aħna ovvjament ta' businessmen li huma ħajjeħdu ċertu revenue lura bħal kull businessman li jaħdem u bħal kull biem tal-familji mura x-xogħol, inti taħdem biex taqla l-flus at the end of the day. So billi bdem ikollu bank ma jfissirx qed jisraqu jfotti, huwa id-dinja tiegħu. Issa biex in-nies kulħadd Malta jkollha l-bank personali tagħha. U telqu minn hemm daw. Issa u bdew biex shareholders tagħhom u l-azzjonisti. F'dal każ kontu tiġu intom u xi familji oħrajn. Eżatt, kien hemm 350 familja ta' vudir meta naħsbu vera kien hemm shareholders instituzzjonizzati, per eżempju, jekk ngħidu ix-shares li kellhom il-familja Xikluna taċ-Ċisk. Da ried li l-flus tagħhom tal-familja ikunu salvagwardjati. Vudir ma rridx li kullu xi tfal jaqbdu jmorru jisparpaljaw flushom kif ġiġi. Allura, flok ħallihom għalihom kien għamel trust. U dawn ix-shares tagħhom kien ħallihom ġo trust biex ħadd minnhom jista' jmur jaqbad u jużhom ishom tagħhom b'mod irresponsabbli. L-użu frutt żammoha imma il-kapital il-ħsieb tiegħu kienet li jingħaqad mal-bank li kien waqqaf Bużnannuwi biex flimkien jużaw dan il-flus b'mod bieżel għal-attjubija tal-ekonomija Maltija. Issa, għadda żmien u baqgħu sejrin. U wasal 1973. 73. Issa, il-bank tant kif kien sejjer tajjeb, kien sejjer ħażin, kif kien Rekord. Meta ngħidu rekord ġifieri, kienet jagħmel il-profitti dal-bank. Kienet jagħmel il-profitti, kienet jespandi u kienet joħloq businesses. Kemm kellu riservi il-bank għal dak iż-żmien eżempju flus, kemm kellu? Kellek dak iż-żmien ma' Central Bank bil-liġi kellu jżomm 25% tad-deposits kollha. Dak iż-żmien id-deposits kienu madwar 5 miljun, ftit inqas, u daw kellhom fil-fatt 8 miljuni. Sewa. Imwarbin mal-Bank Ċentrali skont il-liġi ta' dak iż-żmien li jżommu 25% biex jekk inqala xi intop fil-ekonomija. Ikollhom ir-riservi tagħhom. Ikollhom ir-riservi qegħdin hemm. U kulħadd jista' jikkalma ruħu jgħid isma' dak qiegħed bank fis-sod. Issa, meta konna din nitkellmu kollet li daw kellhom flus biżejjed biex ixxu l-proprjetà ta' Malta kollha. Dik kif qiegħda spjega ħedinha. Mela jiena wara kont qed nagħmel ir-riċerka jiena mort l-Università. Studjajt Banking and Finance, rrid nistudja Banking and Finance. Ovvjament ħabba l-kasu. Mħabba l-kas u forsi xi ċans naqla lira jien ukoll għax irid nikol bħal ħadd ieħor u nidħol fil-financial services jiena stess. Imma insomma l-ewwel step by step kienet biex ngħaddi mill-korsu bħal kulħadd. Insomma, għaddej ma kelli problemi, but wieħed mill-affarijiet li skoprejt kien li fil-Central Bank Report ta' 1973, meta il-gvern kien għadda dan il-liġi biex jieħu l-bank, kien hemm ċifra tal-proprjetà kollha li kienet għal-beħ ġew Malta dak iż-żmien u kombinazzjoni kienu l-istess ammont. Vuddiri il-bank mhux tal-li ma kienx fallut jew ma kienx sod, kellu biżejjed cash, flus, deposits. Imwarbin fil-Bank Ċentrali li jixtri il-proprjetà kollha li kienet għal-beħ ġo Malta dak il-ħin. Ħanina dinja. Ħassar ma konx ġej minnek. Imma fatt, ma kienux, imma tittifhem, ma daw ma kienux il-flus tiegħi jew tal-azzjonisti la shareholders, kienu flus li qegħdin fidej il-bank. Kienu l-flus tal-poplu Malti stess li kienet jafda lilhom biex imexxihom. Il-bniedem immur il-BOV jew il-HSBC ipoġġi flusu. Eżatt. Dak il-każ kienu jpoġġuhom għandek għax kontu l-bank intom. Eżatt, diki. U mbagħad, mela, fil-1973 ġara. Kif inqalbet il-folja? Mela ħana ġara. Malta kienet qiegħda tinbidel. Sawa. Mela minn Naval Base ta' Malta minn tof beda jiġilet mal-Ingliżi, fatt, budiri milux kienet jirrakkonta fuq l-istess ġrajja Alfred Pisani li għadu ħaj. Alfred Pisani minu?
il-chairman tal-Corinthia ċertu Group. ġeni tkunu jafu. Eżatt, illum huma naħseb l-ikbar grupp li hawn ġo pajjiżna. Sewa. Kulħadd jaf bihom tal-Corinthia. Għamlu suċċess. Għamlu suċċess kbir. Nsellmilhom minn hawn u għamlu onur il-Malta minn dak l-aspett tiegħu. Sowa, mela tajjeb li qegħdin nsemmu, qed naqbel miegħek. Ma nsemmiħ għax hu semma dal-każ għax. Sewa. Mbagħad forsi nitlu fiha kif daħlu ma fiha wkoll. Però għal-mument u kienet jispjega. Isma, dak iż-żmien kien hemm nara taħwit fl-ekonomija Maltija. Għaliex? Għax fil-li konna ħbib tal-Ingliżu kien jitilqu bil-kelmat tajba u ciao, thank you very much. U fil-li ħaddin ħankeċċuhom u ma nridduhomx iżjed ma saqajna. Ġew enemies zaqqaw. Ġew enemies, imma da kienet argument politiku, mhux ekonomiku. Sewa. Imma kellha implikazzjonijiet ekonomiċi. Għalix, għaxħana fil-li kontet niddilja miegħek inti tagħmel parties. Niddilja miegħek u ngħidlek isma' trid tagħmel party għandi u għandi post sabiħ u x'inhu u ngħidlek rek ejja nagħmluh u tgħidli kemm trid tiegħu inti l-post. U ngħidlek isma' kemm ħajkollok nies whatever u niftehmu 1,000 euro u ntik il-post tal-1,000 euro. U mbagħad tiġi biex tagħmel ieħor ngħidlek isma' mek m'hemmx 1,000 euro eżatt iżjed narak li mor tajjeb u ngħidlek isma' jekk tittoqgħu 7,000. Sewa. Tadli 7,000, 7 darbiet madonna. Għastejt 1,500? Dak iż-żmien hekk għamel Mintoff. Estra. Allura l-Ingliżi nħasdu. Għallu fil-li ftemna aħna fuq 1,000. U fil-li ġejt tgħidli 7 darbit iżjed, mhux tal-li hekk da, tal-li qed ikeċċihom u wieħed jekk inti Ingliż ma tistax tibqa' Malta, jekk inti għandek kumpanija, shareholder, whatever ma tistax għax tirti, kummedji minn daw. Mhux ovvja, u mbagħad kien hemm taqlib fl-ekonomija. Sewa. U n-nis. Ġaban stabli. Ġaban stabli, għaliex għaxina kont. Inti meta ħaġi investi barrani, irrid ikollu terren tiegħu stable. Mhux hekk, issa, metti għamlu da, dak iż-żmien kien hawn l-Ingliżi kienu bnew Santa Maria State. U da mill-villa, all right, whatever, kien jikri l-Ingliżi stess. Issa daf daqqa waħda, il-Malti ma jistax jibda jikri l-Ingliż, l-Ingliżi mhux ġejja. U jekk kellna lukanda dak iż-żmien il-Fenixja jew il-Korintja mifquha bl-Ingliżi. Dawk is-sentejt li ta' forsi ma ġewx, jien naf. Għaliex għax ovvjament ħassowhom Offiżi u m'għadhomx welcome fil-li kienu friends. Issa fiex daħal il-gvern fjadi tal-bank tagħkom? Issa ngħidlek, eventwalment kien hemm taqlib. Sewa. U il-wieħed mill-pjanijiet li kellu Mintoff li jieħu l-ekonomija taħt il-kapa tal-gvern. Jek tajt lesso u x-xelv, daw spiċċaw. Fim bektar il-Malta Airlines, dawk saret il-Malta, saret fibtu din nationalization. Anke il-banek kollha għadhom, taħdek, issa fis-73 kien hemm Barclays indipendenti. Imma Barclays kienet Ingliża u ma rridx ixellifa iżjed u x'imbagħad jibda forsi anke ikollu xi bastiment wara l-port il-kbir. Għalilhom isma' mhux noħodha b'xejn ħanħallsa hekk. U telqu. U ġabha mid-Medbank, għad jafa di, b'dirra sentej wara. U dir il-pjan tiegħu kien kif ħanagħmel jiena biex nieħu l-banek u l-kontroll tal-ekonomija fidi taħt il-kappa tal-gvern. Li huwa tajjeb jew ħażin skont xil-fema tiegħek minnu komunist. Jgħidlek bomba għamel, minnu kapitalist jgħidlek ma tarax mar sewwa dak. U llum il-ġurnata nafu l-istorja għandna eżempji tal-kemm komuniżmu u kemm kapitaliżmu li fl-estrem tagħhom naħseb kulħadd jaqbel huma t-tnejn ħżiena. B'dri inti trid tissib il-bilanċ. Triq tan-nofs hija the best way. Hija the best way. Issa, da, għax kienu Maltin, isma, flusom huma tal-Maltin. Il-bank ta' Mużnannu, ta' ċiskra u n-nis il-familja. Dwedri, avolja huma l-kapitalisti, imma l-flus huma tal-poplu. Tal-poplu. Mela, jekk il-flus huma tal-poplu, u l-poplu jivvota lili, mela jirrit lili nirrappreżentaħ, mhux biss fil-Parlament, imma where it counts. Anke fil-flus. Mela daf daqqa waħda biddel il-rotta kompletament ta' pajjiżna. Fil-li aħna konna tal-Ingliżi Western, kontra l-fasċisti, kontra l-nazzisti, u bat aħna f'daqqa waħda ġejna Blood Brothers ma' Gaddafi, kollox taħt il-gvern, sejrin anti ċina, Nord Korea. Għana zalluna, għana bil-ċina, ħabib tagħna. Pudri,
Minu ta' dik il-fema. Ejju xi-ċajna tal-lum mhux iċ-Ċajna forsi ta' Imma xolli oligark, imma 1970. mur saqsi dawk li jipprovaw ixelfuha mal-gvern. ċajna għadhom l-istess. Ma allura mhux baqgħu l-istess. On a global economic scale. Imma l-artip ta' kapitalizmu, l-artip, għaliex, għax jiena ngħidha communist capitalism, mela nuża il-poteri tal-istat biex nikkreja l-kapitalisti tiegħi. Tista' timmaġina. Mxek. Mhux ovvja għandek il-power Igawdu kollu. biss il-ħbib tal-ħbib. Mhux ovvja għandek il-power kollu int fidejk. Għax tażel minn ħajamel xi ħaġa. Meta u kif. U dak kull ma jrid jagħmel jilaq u jaġġevola ruħu miegħek. U l-istat mhux l-individwu għandu s-saħħa. Aħna sfortunatament f'dik il-perjodu imxejna ma' dik it-triq. U provajna nżommu da dik it-triq sa 1987 meta mbagħad inbidlet il-folja għax in-nies rridu bidla. Fin-1973 il-bank tagħkom x'ġaralu ġifieri, x'ġara mbagħad mill-gvern kif sar il-handover. Importanti li tissaqsini għax in-nies jasbu li l-affarijiet magics. Imma m'hemmx magic meta tidħol fid-dettall tinduna x'jiġri. Mela fin-1967 ħareġ l-ewwel Central Bank Act fej il-gvern għal isma' jiena no problem tistgħu tagħmlu banking and whatever li tagħmlu l-ekonomija tistgħu tmexxuhom intkom il-kapitalisti whatever. Imma taħt għajnejja. Fair enough. Buddiri jekk jien għandi policy jiena rrid indaħlu private public partnership imma ndaħluh flimkien mhux tintkom tiddeċiedu waħedkom. U bdiet il-Banking Act, bdiet kellhom ċertu rules, regulations u kellu josservawhom daw, mhux taqbatu tagħmel li trid għax Sar sa in collaboration sa bejn privat u l-gvern. Eżatt. U daw kellhom l-inspectors u li kull sena jiġi da bħal tal-vija whatever. L-audits, l-audits forsi. Proset. U daw jiġu jiċċekkjaw l-affarijiet. L-ewwel spettur kien wieħed ċertu Karm Farrugia li kien idur il-banek kien jafhom taf inti tista' nidħolaw l-ewwel darba l-istudio ngħidlek plak jekk x'għandek tgħidli daw tajbin. Fuses x'għandek 13 mhux 5 amp biddilhom ġibhom 13 amp għax Alla ħares qatt ikollok xi ħaġa. U nibdew u tibda tirranġa l-affarijiet inti. So what night? U dawat ma kellhom problemi. L-lombuk fiftiw wis baqa l-istess għax inti meta tagħmel l ma tagħmlux għal sena sentej, tagħmel 10 snin, normalment 15 sena, ġieli anke 20 sena business loan, vuddiri anke sal-lum, vuddiri jekk baqgħu daw. U kienu mixin tajjeb, 1970 ir-rapport tajjeb, 1971 rapport tajjeb, 1972 ir-rapport tajjeb. July 1973 jiġi spettur ġdid li kien studja Oxford. Sawa. U min kien dal-ispettur ġdid? Min kien? Lino Spiteri. U kien ħaġa waħda mal-gvern ta' dak iż-żmien. Sawa. Fair enough, politically appointed, palma nagħmlu llum ukoll fuq dirri xejn ġdid. Ma da kellu, daqqa waħda ħareġ rapporti problemi. U ħarġu l-għajdut li kien hemm problemi fin-National Bank of Malta. Issa. Dik hemm kelma xejdula bħalissa. Ran. Ma qabel ma naslu għal-ran, naqra background. Ħafna nies jaħsbu meta titkellem fuq National Bank jgħidu li anke li l-istess ta'. U ma jkunux mill-mara montanji, jkunu nies li jisom jafu l-affarijiet suppost. Jgħidu lej, u naf niftakar. Tal-Bikal. Għajdilhom le ta' il-Bikal m'għandux jaqsam. Niftakar. U bad meta jibdew jitkellmu, jibdew jgħidulek fuq l-istejjer tal-Bikal. Issa l-Bikal kienet bank ieħor, iżgħar dak iż-żmien. Sawa. Li f'Jannar ta' dik l-istess sena, għal raġunijiet li jiena ma nafhomx eżatti, avolja, smajt u għandi idea, però ma nafx id-dettalji kif naf f'dan il-każ. Sawa. Imma sa daw kienu għamlu inspection għalhom kienu qegħdin jagħmlu l-embezzlement u l-ġiex diretturi kbar ta' dak il-post, ta' dak il-bank, spiċċaw anke l-ħabs u min kellu deposits ma setax jiġbidhom għax għamlulhom bank holiday or whatever u frizzaw kollox għal xi 6 xhur 4 xhur ma nafx kemm. Hemm min kellu fil-deri bearer account li għadhom sallu ma ħadhomx flushom. Issa dawk 9 xhur qabel mela qed ngħidu. Bdiet tinħema l-affarijiet. Tinħema, għandek il-problema tal-Ingliżi, għandek il-problema tal-Naval Base, għandek il-problema ta' mintof li qed imur minn NATO sejjer lejn China, għandek il-problema ta' turizmu li issa ma baqgħetx b'saħħtu għax l-Ingliżi m'għadhomx ġejjin, għandek l-inspector li ġej minn Oxford u qed jgħid
Emmek problema wkoll ma xaħlu l-nies, issa llum il-ġurnata għandna l-mezzi f'dak iż-żmien kif kienu jixandru l-affarijiet. Gazzetti l-informazzjoni tagħhom. U mill-gażini qalu daw kienu xnijat li kienu jixandru, ma diffiċli biex tippunta subajk, inti forsi tagħmel parti u ma dawk l-2000 ruħ li jidħlu, ma kulħadd għajlu ħajfalli l-bank. Thank you, ħajfalli l-bank. 2000 ruħ għaxef xirb l-effett. 2000 rum, kulħadd jagħmel x'ismu tiegħu. Daqqa waħda kulħadd ħajmur jiġbed flusu, speċjalment meta jafu l xi ħadd li forsi dixa xhur qabel għadu maħax dak li flusu għad jistenna. Jilagħbuha sejfu. U kien hawn panic sħiħ u diri daw f'daqqa waħda kulħadd mar jiġbed flusu f'daqqa. Issa kulħadd jaf kif jaħdem bank jieħu deposits. Mbagħad skont il-policy jgħid isma' daħan dawwarhom darbtej, tlieta, 4 darbiet, minnu high risk idawwarhom 10 darbiet. Fudri għal-kull lira jsellef 10 darbiet. Jekk illum naraw il-ċifra x'għandu BOV illum, pereżempju bħala idea, nkunu nafu kemm il-dawra qed idawwar normalment 8-9 times. Dik huwa normali, għaliex għax il-konċett tal-banking u jiena nista' nieħu l-flus minn għandek u nsellef l-ħattieħor għax naf li inti mhux ħadd tiġbirhom f'daqqa ma' kulħadd. Allora jien dejjem għandi l-free, għandi l-extra, għandi l-free. U dak il-free aħna inħadmu l-ekonomija. Li taħdem. Fimx qed ngħid? Sewa. Issa daw fir-ran kulħadd beda jmur jiġbed flusu. U fil-bidu id-diretturi kienu kalmi, mhux l-ewwel darba li kien ran, fis-sens li ejja ma nippanikjaw x'aħna għax nippanikjaw aħna jippanikjaw iżjed. Taqsekkum. Pero Nannuwi kien jaf li t-teddida ma kienieċ waħda sempliċi u ma kienieċ waħda għax għaw naqra disgwid. Kien jaf li Mintoff kien qed jippunta biex joħodha b'xejn. Għaliex? Għax il-gvernatur dak iż-żmien tal-Bank Ċentrali kien wieħed Ingliż, Ireland, all right, u kienu jilabu l-golf flimkien. Fudri da, ma jilab il-golf u għallu isma, għallu li qed ngħidlek, make sure your house is in order. Għallu għax ġej għalikoma. Kien jaf. U da, nadu mar id-dar, li dejjem kien jagħmel. U f'daqqa waħda qabditlu puplesija tal-Madoffi. Nannuwi u miet sobtu għana da. Blinkwit. Allura, meta miet, in-nies daw jgħidu t-toro kemm hemm inkwit, t-toro mur iġbed flusek. Ġifieri żomm aħna kif ndek semela, Mintoff mar jilab golf ma' Nannuk. Da mhux Mintoff, Ireland ma' Nannuk. Eżatt. Mar jilab golf. Eżatt. U l-gvernatur dal kien Ireland. Eżatt. Ittipjaħ lil Nannuk. Allu isma'. Eżatt. Araw li għandkom kollox sew l-audits, l-accounts, financial status kollox. Għax il-gvern ċentrali dak iż-żmien kien Mintoff ħajġi għalikom biex jipprova jwaqqakom isfel. Eżatt. Blinkwit li qabdu Nannuk x'kien sema hekk. Mit. Da taħ puplesija u mit. Eżatt. U n-nies iżjed daw jippanikjaw. Allora xiraw li mit daw il-1+1 ta' popoli li msika ma jkunx jafx ġara. Eżatt. Behind the curtain. Eżatt. Għalu mela da mit Blinkwit li għandu fil-bank. Eżatt. Mhux Blinkwit. Eżatt. Blinnews li sema x'ħa jiġrilu. Ekku. Ovvjament, dak iż-żmien kienu renomati u bħala familja kulħadd kien jaf min huma. Bew ixemplu anke d-dar, veru mit, Kolonel, għax kien Kolonel, kien Kolonel Frank kien jgħidulu. Vera mit. Il-verità m'hemmx jisbaħ minnu. Mit, da bistax ħedhom biħelew. Kellhom il-funeral f'nofs Balluta, u għahat jaf li vera mit. U kulħadd meda jmur jiġbed flusu like no tomorrow. U wara xi ġimgħa li beda jirpilja. Għax taf int expectation also creates the reality, fudri li inti tibda tisma, mbagħad tara, mbagħad ikun xi ħaġa oħra, mbagħad tara akkjużja quddiem il-bank, mbagħad tara hekk, mbagħad jibbildi għada fil-quċċata. Genja momentum u fil-quċċata tal-mewġa. Mintoff għajjat il-diretturi kollha, għalulhom isma' hemmhekk għandna problema u inkwetati ħafna. U għallu l-om isma, aħna għannek xarfejt ikwieta ta' għax rizervi għanna bizzejiet u issa għek fil-kas, no problem għanna l-flus edin għandkom, Central Bank, nużaw li l-om u intaffu l-affarijiet. Għallu x'namel, x'tamel, ħatħalli l-ekonomija jikrolla. Għallu l-om issa najlek jien x'għamlu. Qabbat il-Ireland qabdu l-barra għallu saminaw jek nieħu ħsieb jiena, qabbat il-lin ospiteri bħala l-kontrollur
il-controller tal-kunsil, ħatta l-erba teħbib tagħhom, għalhom issa minn naw il-qudiem, intkom in charge tal-bank. Ġviri għek tifmek sewa. Meta minn tofġil ta' mal-azzjonisti, shareholders, jiġu f'dak minn nannu li kimmit u sħabu. Għallom ismaw għandkom problemi intom. Qabżu l-owners, dak ismi għandhom l-owners, nannu u sħabu. Għallu isma ma għandix problema, x'għandna r-riservi. Bizzet li we can cover our basis minn għala xinqala. Sakemm jgħaddi dal-perjodu we are safe enough. U flok minn tof għallom mela, it's okay, laqwa serraħtu li rasi li għandkom biex taħdmu. Għabbatu għallom isma li għamu xek, għallom isma l-bank inta maqbżolem. Għadda liġi fil-fat. Għaddi liġi kol. Għaddi liġi. U għallom mela issa jiena nieħdu taħti u naħtar mux li l-kom, issa naħtar l-sħabi. Eżat. U biex naraw xem mux memx. Għax u għallilom. Aħna musan ħallu. Mela dak l-ewelet li China Communism u għakarit. Musan ħallu li l-kom. Musan ħallu li l-kom li jintkom falluti. Tużaw flus il-poplu. Għax għandkom bżonn il-likwidità, dik kienet il-mossa. Alright, u dirjina, press li inti fallejt, jina musta nuża flus il-poplu issa biex nissalvak, pero number one, dawk id-deposits kienu ta' National Bank, ma kienux flus ġodda, diġa kienu taħt saqajhom, kienu taħħom biex jużawhom kif jidru huma. Ma ħallihomx immax, ma taħħomlhomx. So at night, allura, u mbagħad kellu jmur il-Parlament għax kien ħajkun hawn chaos papali. Mbagħad 70s. All right? U kellu jgħaddi liġi fej qabbes il-barra id-diretturi u għamel dan il-kunsill biex jieħdu over il-panic. Issa jiena għandi il-minuti ta' dan il-kunsill. All right? Wara ġimatej sal-bidu ta' Jannar bdew jitkellmu daw fuq il-training programs tal-istaff, bdew jitkellmu fuq il-karozza tal-manager li kienet mimħalsa mill-bank u sa jagħmlu ħajbidlu l-manager jekk ħajżomm miex jew levu. Tant ma kien ġew panic, da ġematej wara ta'. Tant ma kien ġew panic. L-minuti tal-kunsill ma kienux sa nagħmlu biex inġibu l-flus, sa nagħmlu biex naraw ħanżommu l-impjiegi, sa naraw sa nagħmlu. Superfiċjali. U għax jien għaddi l-minuti, għax meta ħadu over daw. Laqqas fajl wieħed ma tawna ta'. Laqqas fajl wieħed immaġinina, niġi ġo ħwejġek jien qabżek il-barra u ngħidlek li ntfallut u ngħidlek alright jista' jkun li forsi għalli ngħid ruħi jew xi ħaġa ħanara l-files. Ma tarax sadaw confiscated. Azza kif konna. Confiscated qabbist lis-sinjuri kollha ta' dak iż-żmien u ġibthom daħna f'minuta. Mela qegħdin impejpu għajew. Fimxet najt. Zgulli għed tifmek jalla jifmu n-nis ġara ma ġarax u. Naħseb jifmuni, għax minu tarida tajba u għaw ħafna jina għaw. Jalla meċi daħlu politika fin-nofs. Di biex politika, s-sannorru għal meta telaw il-PN. Minnaw irrit najt ħagġa li naħseb fuq, għax nisedu xil-Malti, għax il-Malti kattif, għax il-Malti jgħalli ġom daw, għax il-Malti jrid. Jina noqdu attenti, jina nemmel il-Malti, all right, fil-pura verità tiegħu huwa tajjeb. Tajdi għal-fejta, daqs kem ġrawlek xsarat għalix fejtek. Għax jien nemmel il-Malti qatt ma kellu l-għażla għal-ġustizzja, ħlif fin-1987 fej għażel tajjeb. Għax il-gvern ta' Mela, ħan għamlu ħod. Mela, fin-1974 ġara da jisu kolb ta' stati ma' kolb ta' fuq il-bank tal-każ ġara. Eżatt. Tifhem. Umbagħad minn hemm lem intom spiċċajtu lampa stampa fil-li kelkom il-bank fidejkom, fil-li intom minn hemm lem x'san għamlu ftaħtu kawżek missier żball. Eżatt, l-bat fil-1975 bdew għax huma meta ħadu huma. Mela fil-1974 ħanagħmlu l-istampa. Fil-1974 min tofħa l-bank. Sawa. U ddikjara Malta Repubblika. Ekku. Naqblu? Ekku. Mela waqt li tiddikjara Malta Repubblika, minn dak l-aspett sar l-ikbar scamming ta' National Bank Malti. Ekku. Issa. Mela żomma daħan waqfek sekonda. Mela fid-Deċembru 13 ta' Deċembru 1973 jieħu l-bank. Jgħaddi liġi fit-12 ta' December u 13 ta' December jiddikjaraħ bank holiday biex jiftaħ il-14th of December. Sewa. All right? Jum il-Repubblika tant kienet essenzjali di għalihom li jieħdu kontroll tal-ekonomija. Sewa. Jum il-Repubblika x'inhi? 13th of December 1974. Issa, mela intom hemmhekk
Kun kont jimmot, ma kien ħart attak ukoll bħal nannu kommut, dak l-inkwit kollu. Bil-fors. Issa. Bil-fors. So minn hawnhekk miskin, Alla jaħfirlu ma nafux, ma nissimpatizza miegħu. Għax kull minnu businessman fid-dinja, mhux f'Malta biss, ikun bata ħafna, ikun stragilja, ikun ħaddem ħafna familji, dak iż-żmien kien hemm il-faqar, inti jekk qed ħadmek businessman jew kuntrattura kemm għandhom din l-image li daw huma xi nies kattivi jew evil, fil-verità jridu jgħiduhom thank you ħafna businessmen tal-affari tagħhom. Ta' familji kuljum. Jista' jkun, għanajlek, jiena bnidem tajb ma jfissirx li t-tifel tiegħi huwa tajjeb. Ta' sekku. U jiena x'tifel ħażin, ma jfissirx li t-tifel tiegħi huwa ħażin. Budiri, aħna nħobbu nagħmlu kulħadd. Niġġeneralizzaw. Però ikun hemm trends, ta' mhux ma jkunx hemm trends. Budiri, però ma nistawx naqbdu niddeċidu mingħajr ma nkunu nafu il-fatti u id-dettalji. Per eżempju, Nannuwi, ma kienx tal-istess qata ta' Bużnanu li waqqaf l-azienda, budiri Nannuwi kien bniedem red, kien bniedem tajjeb, ma kienx businessman imma bħalma kien missieru. U missieri wara li ġara da, ma kien businessman xejn, budiri missieri laqqas kien seta' jaħdem. Budiri li ma kien iċċall ommi li kienet teacher, laqqas kelli kollu biex jikol, da wara li ġralu, missieri kellu speċi ta' breakdown. U sar completely and utterly spiritual. Budiri da kien jemmen li l-bambin ħajħu ħsibu, ma kellux alternativa, let's face it, u l-bambin ħsibu. U thank God, budiri għex dawk il-fatti. Dawk il-familji u nisawra minn xi trauma għaddejtu kollha minnhom. Għaddew, mela. Traumi psikoloġiċi. Għaddi ħafna, x'inti fil-li kont top u f'ġejt bottom. U laqqas tista' tmur tippjega ruħek. U tieħu tiegħek. Inti għara x'sens ta' ġustizzja tħoss. Plus it-tikketta li inti fallut u ħaqek li ġralek. Lallu, mela shame ma' kulħadd. Sense of illi minn supposti tiegħu ħsiebek u jgħinek f'dak każ il-gvern. Eżatt. Ġie u bil Malti waħħalulek. Eżatt. Tifhem. U l-betrayal. U kawżalek u da kollu. U l-betrayal ħanajlek it-tradiment, kull min għaddi minn trauma ta' nies, anke fil-passjoni ta' Kristu. Hemm l-element ta' tradiment. U dik li tieklok, ħanajdlek, ta' bħal meta għandek. Xaħat mur fuq Kristu kaħu kopja normali. Kopja normali. Eżatt. Jitradija xi ħadd. Eżatt. Il-kissira, il-mistras tkissira. Dik jaġu ma kienu sinjuri, kienu sinjuri li kellhom biex jgħinu l-ħadd ieħor. U daw bdew. Jagħmlu l-business ukoll, right, imma jgħinu l-ħadd ieħor daw. Dak iż-żmien. I mean, qed titkellem fuq miljuni meta biftit eluf kont tixtri dar ma tispiċċa qatt. Ma kellhomx għalfejn jitlu f'dal-ħasil. U l-andament kienet ekonomija, bidu ġdid, indipendenza. Kollox ma kollox. U inti għettejn, inti meta dak iż-żmien tmur titkellem, per eżempju, qed insemmi xi ħadd li ħafna nies għadhom ħajjin, kienu jiftakruhom tmur għand biex tieħu loan, tilbes pulit, taġġevola ruħek, iġġib ruħek sow. Isu it's based on a personal relationship. Isni kif nafek illum mhux bħallum KYC kollox għandek x'm'għandek jekk m'għandekx il-flus diġà mhux sajtuk xejn. Daqshekk hu. But it was different. Kienet aktar on a human level. On a very human level. Għalhekk il-betrayal kienet qawwija. Issa, 1975, il-banka da fidej il-gvern u sar jismu BOV. Eża, wara li għadda fidej il-gvern, għamenda mbagħad dak il-liġi fejn ħatta dal-kunsill. U għamenda biex huma jkunu jistgħu issa mhux biss li ħadu l-assi tal-bank, li issa mbagħad jistgħu anke jittrasferixxuhom. Sawa. U fil-kontratt ta' 22 March 1974, u d-dimnu tar-gambin dal-kontratt seħ fej għaddew il-beni kollha ta' dan il-bank, il-branches, il-business, il-licenzja, kollox, kif sabuħ, il-files, għand il-Bank of Valletta. U l-Bank of Valletta daħal fiż-żarbun tagħhom, pereżempju jekk inti Riki kellek loan, daw ċemplulek qalulek isma' inti qabel kont iddilja ma' Jeremy. Issa u Jonathan taħ jibda jieħu ħsiebek hu. Ma jagħmlu llum with the relationship manager. Dak li jkun jgħidlek x'għandna x'm'għandniex, all right, kollu sowl il-kont tiegħek all right, ħadd għaddej. Issa kemm sa meta nbidlu ċ-checkbook se jabbiddilha u otherwise budiri m'għandniex inkwitta. Sawa, għavoli għalulkom falluti ftit xhur qabel? Għalu falluti biex jiġġustifikaw il-fatt li ħaduh. Huma ġabuha jisu ma ħadna xejn. Issa il-kawża meta ftaħtuha? Għandna mbagħad l-ewwel kawża bdejniha fin-1976. Mela, sentej wara li ġara dan. Sentej, tijuwi. Issa, il-kawża kaxkret. 50 sena nowġu. Eżatt, għaliex. Issa, dik issa ndiskutuha. Issa, il-Labor għadda żmienu. Sewwa? Li għamlu tajjeb, għamlu l-ħażin, għaf ġuwa,
whatever ġara. Eżatt. U ġejna għal paġna ġdida. U tela edi blajta ta' xogħol ġustizzja. Eżatt. U Libertà. Libertà. U libertà. Eżatt. Issa, fin-1997 nimmaġinantom di hija it's a political. Mela, kien semmuha. Issa, di George Bonner Dupuy kien isemmija, Eddie Fenekan kien isemmija wkoll, Guido De Marco naħseb. X'ħattu fl-87 x'in taraw nazzjonalisti? L-87 naqlu nisma' kalmaw issa taħsbux li aħna naqbdu nbidlu kollox f'laqqa ta' għandilhom nifhmu għax ewwel pajjiż imbagħad tiġi inti. Mhux hekk. Ngħidu l-affarijiet fl-hierarkija ta' x'inhu importanti l-ewwel pajjiż. Priorities. Il-priorità kien il-pajjiż. Kellu problemi ta' forsi konna kważi pajjiż salvaġġ ta' tielet dinja. Eżatt. U rridna nimmodernizzaw eċetera, eċetera. U dawn marru jisum ħabtu l-bib il-mod. Menem, aħna ta' National Bank, u bil-mod ta' sa' naqbdu għadi. U bara sentej, 3, 4, 5, il-gvern nazzjonalista dak iż-żmien il-gvern eżatt. Iddeċida li jibieħ daw il-beni, daw l-iqsma li kienu moddija l-gvern, l-terzi. Vuddiri da jisek. Mutom ġejtu konsultati f'da kollu? Le, assolutament xej. Tajjeb, ġifiri ta' kontu l-oriġinali. Edin subdudice. Edin t-ġildu għaf kawza. Eżatt. U intom ma ġuġim are notified jew li tisir meeting ma'kom. Eżatt. Għalluma għabdu mbatt. Ma għatinaj strategija komunista l-aspet. Le, għax għawek tara il-falliment politiku tal-gvern nazjonalista li għatma ta' il-Malta l-ġustizja. Allura meta n-nis jgħidu għax il-Maltin itellawhom, għax il-Maltin jekk tridu ministri tajbin, tifutawx jekk huma korrotti, imma m'hemmx għaġżla. Ħanajlek għalfej, għax mill-indipendenza law ma kienx hawn gvern wieħed li ta' l-poplu Malti il-ġustizzja li ħaqqa. Vera jew mhux vera? Mxek. Għax kull meta kien hemm każ diffiċli u delikat. Insa ta'kom, ħalli. Ija, ninsa tiegħek. ħalli bniedem ma jeġdet jitġiletek, qed jitkellemek, irid tal-Puritan għax jaqbillu għandu l-interessi tiegħu. Kulħadd jaf illi aħna kemm nisimgħu iwadbu tajn fuq politikanti u jaru x'in korrotti u kriminali u jimplikawhom f'libelli u jiftħulhom gazzetti artikli isma' għandu x'jaqsammek, x'jeħlu x'qatt weħel xi ħadd. Qatt. U dik in-nies iħossuha li m'hawnx sens ta' ġustizzja. Tiki. Allura, meta ngħidu għalfejn m'għandniex ġustizzja, rridu nifhmu punt ieħor importanti. L-uniku mezz li tipproċessa kontra xi ħadd kriminalment huwa tramite il-pulizija. Jekk il-pulizija ma tmexxix kontra dak l-individwu, ma dekx criminal charges, Ġifieri ma għarek nifmek, skużani menna ignorant ta' l-affarijiet. Nassumi dik konna xi ngħidu hawn. Eżatt. U għatajtek daqtapon xbat rasek u tiltek. Sawa. Ħriġt il-barra jien. Sawa. Immu ngħidu l-kulħadd tisma' tiltu l-Ġeremi. Sawa. Kanna xi ngħidu. Però jekk ħadd jiena li mill-pulizija ma jiġew mill-familjari tiegħek jiftaħ li kawża, jiskot free. Jiġi hija provajtella kriminalment ma jistax. Le. Pulizija biss. Pulizija se jagħmlu għadi. Biss. Imma pulizija kontrollhom il-gvern l-istat. Eżatt, għax iħarrek il-kummissarju. Allura, żomna. Importanti għadi, tajjeb li nifokaw fuqha. Żomna, ġifieri issa tfakkarni f'ħafna, meta kien ġieli kien hemm NGOs u hekk jattakkaw il-kummissar tal-pulizija. Għax ma mhix xogħlu. Jien to be honest, politika ddejjaqni ħafna u minix il-forte tiegħi, imma qed jinkwadra naqruħu x-xogħol fis-sens ġifieri. Jekk il-gvern irid ċertu każijiet biex niftem joddobhom taħt it-tapit. Kull ma jrid iċempel il-kummissarju jgħidlu isma' fuq hemm tieħu action. Eżatt. Kriminalment iva. Kriminalment. Jiftitlef il-fajl. Dak kollox. Ma rridux għaw il-fajl. U ħaġa oħra tridu tgħidu. Ġifieri għalhekk bħalissa jsemmew ħafna eżempju kliem bħal l-avukat ġenerali li ma nafx minn huma by the way dan nisin, kummissarji, eċetera. Ġifieri hekk ikun qed jisir il-lobbying kind of. Eżatt. Jiena jekk jiena inġib il-kummissarju pupazz tiegħi, kull ma din nagħmel nikkontrolla il-kummissarju tal-pulizija. Għaliex, per eżempju, inti il-kummissarju tal-pulizija, u aħna din bisħab jiena u inti. Sewa. U meta jgħaddilek fajl li jkun fih il-name ta' xi ministru jew xi ħaqrib tagħna, inti ma tmexxix. Mela jien aħna covered. Għax jekk jiġi Jeremy Kassar terġa' jgħidlek jesma' trid tmexxi, jgħidlek id-min int.
Għajlu jena, inti ċivilment tista' tmur kemm trid il-qorti għamel kemm trid kawżi. Vudiri kwistjoni ta' flus, whatever, għamel. Tkollok il-flus kawża. Ma apparti minn hekk, vudiri għandna antaċivil, għaliex antaċivil? Għax lill-pulizija jekk ma tħarrikhomx kriminalment il-membri parlamentari daw ma jista' jmissem ħadd. Ġifieri ġustizzja ma saritx ovvjament mill-aspett ta' kisb tal-gvern laburista. Għas ma saret ma Daphne. Għax ħadulkom. Laqqas ma saret ma Daphne. Il-ġustizzja ħalli tkellem fuq Daphne bħala eżempju importanti. Għax i wkoll meta marret kontra l-istat ma setax tieħu l-ġustizzja. Għax il-prinċipju huwa li l-ewwel l-istat jiddeċidi u inti bħala individu m'għandekx id-dritt hekk hemm bżonn noqtluk. Kif ġara? U jien mort qudiem il-qorti l-għada. Najjat magħhom li jesib li daw kienu ħajappoġġjawni. Għax għattilhom isma' għattilhom intkom sa tieħdu għata l-ġustizzja ġo pajjiżna għax is-sistema kif inhi ma tix il-ġustizzja. Zom, ħalli ma tħoġ fuq il-kas ta' Daphne għax tipo jimma ħanċina fuqu dak il-kas. Nħalluha ma semmejta. Ħanimxu pass. Għax eżempju ċar. Ħanimxu pass. Mela ġustizzja ma saritx ovvjament minn dak iż-żmien il-gvern laburista għax ħal-bank. Eżatt. Meta l-ewwel nazzjonalisti blajt ta' ġustizzja, libertà u xogħol. Komplu fuqha. Mhux tal-li ma saret ġustizzja tal-li qabdu lassi u bejgħu mill-terzi. Fil-fatt għamlu ħafna ħażin meta għamlu hekk. Issa. Iż-żmien baqa' għaddej. So. Il-kawża għaddejja titilgħu l-qorti u urba u wasaltu għall-ewwel sentenza. X'irbaħtu l-ewwel sentenza? Proset. Mbagħad il-gvern għal isma' l-imħallef. Ħadtu l-proset l-ewwel darba. Allura intihom raġun. Però mhux ħanadukom kemm ħantukom. U mbagħad ġedu f'tu kawża oħra nimmaġina. Le, mbagħad komplejna l-appell f'dan il-każ u l-imħallef għax l-ewwel kellu jistudja l-merti tal-każ. Sewa? Kellu jidħlu fiha, kien hemm ħafna. Tifhimha li jkun għażmien ma mhux 50 sena. Nagħmlu hekk tajjeb. Imma lieħu 3 snin 4 tifhimha. U daw imma 50 sena mhux imut bniedem. Jiena kif nifhimha jiena li kieku kien hemm irrida tajba. Alright, il-gvern il-ġdid nazzjonalista kien jaqbad tliet imħalfin kien jgħidu isma' din każ importanti għall-futur ta' pajjiżna. Nsolvuha, noqogħdu bil-qiegħda, studjawha bil-ħin tagħkom, ħudu kemm trid żmien, ħudu sena, sentejn, tlieta jekk hemm bżonn, imma qataw entkom. U qabel ma taqtaw entkom aħna ma nista' nimxu. U skont li tgħidulna aħna le x'għamlu passatur ta' fint, kollok biċċa każ fuq biċċa għax imkien ta' id-dum 30 sena għaddej tiġġielet il-qorti għax hemm proċedura u l-proċedura taħdem kontrik. Dejjem min irid jilagħba fil-fatt hemm il-fema u kulħadd jgħidha tmur il-qorti meta għandek it-tort. Ekku. Fissa. Ma ma kellix alternattiva aħna bil-fors kellna mmorru l-qorti. Mela, sadattant mela dimen in the street. Suppost hekk għandu farka loġika, suppost sissa wasal jaħseb hekk. Mela il-pajjiż tagħna min imexxih m'għandux sens ta' ġustizzja. Kondu sens ta' ġustizzja saret magħkom. Eżatt. Jekk ma saritx f'dik meta ħassir mela. Issa. Besides, in-nies fejn jafdaw il-fiduċja tagħhom fejn jidħlu flushom, il-ġobbiet għall-futur, il-pajjiż kif ħajjitmexxa. Fidej minn qed iħallu minn dal-aspetti sa biex tidħol fuq minim. Eżatt. Naħħajja oħra xi ma jidħolx fija l-ħaġa, sewwa. Fatt f'dal diskussjoni ma rridx insemmi ebda isem qatt, sewwa ħlief bil-fors ta' minn tafx kien dak iż-żmien il-gvern. U ġejna drox semmejna li U semmejna li differenti kadami so ġejna drom minn dik il-ħaġa. Le ma jmux kienu xi ħadd jaħseb, li qed ngħidek biex ma tafx time politikament. Laqasi naw m'għandi mebeda. M'għandi mebeda titkellmu fatti. Ta' xejn. Jiena biex nagħmilha ċara, mal-viewer qas nivvota. Tinkellimkom wara sejn il-vota ta' 2013. Jien m'għandix fejn in-nazzjonalisti l-laburisti. Problema hija problema. Imma nitkellmu fuq x'ġara dik hija history. Fil-fissa kien hemm jismu ċali li ħadd dik id-direzzjoni ċali titejt li kien. Dal-każ kien minn tafu kienu wedi. M'hemmx ta' minn insemmilhom minn hawn li huwa għax rispett kbir li hawn li huwa. U ħanajda ħaġa oħra fuq dal-punt. Il-verità hija importanti għal skop wieħed biss. Biex ikollna futur aħjar. Podiri, jekk aħna qegħdin ġo din il-kamra u qed jillikja s-saqaf. Inutli noqogħdu nitkellmu fuq it-trap jew fuq il-kulur tat-tapib. Tissolvi l-leakage. Għax l-ewwel għandna leakage. Podiri aħna qegħdin nitkellmu ngħidu l-verità. Issa min jgħidilna le m'għandekx problemi għax is-saqaf mhux qed jillikja, imma kull darba li tagħmel ħalba xi ta' di elefant in the room jgħidu. Eżatt. Il-motivazzjoni li jiena mhux miegħek ta' ġejt nintaqa' biss jiena ili neħħawn. Issa ħanasallek għalija. Imma ħalli nibqgħu mmexxurhom naqal kasin ħalli jkunu mefhum. Issa se ħanasallek filja. Mela, it-tnej tradewkom lilkom prattikament. Minn naħa u minn oħra. Assolutament. Issa. Għaliex?
Għaliex jitradawna, meta daw kienu nissowa, għajdli. Dik id-domanda jirdu jiġbu huma nimmaġinajna. Għajdlek jien għalfej, għax jaħdmu fuq il-mantra klassista li s-senjur kontra z-żajr. Diki, full stop. Allura, issa daw li kienu l-iktar l-komunisti saru l-lum l-ikbar kapitalisti ta' pajjiżna. Vudir il-ħbib ta' Mintoff, ma semmix wieħed li mhux kapitalist kbir. Ġek. U saqsi l-Alfred Sant għal-minu, maġ darba kien kiteb artiklu, Alfred Sant, fej kienet jgħid li Mintoff kien jistiden ċertu nies imorru jiklu l-għarix u kien jgħid u anke spiegalna u kol kif xkien jisajjar u kif kienu jamlu, palma namlu għahna namlu razzet. Eżatt. U namlu boys lunch, whatever, najdu kelma, whatever. Apparti minn kienu jamlu zjed minn kelklim, batik klib. But anyway, pero illum dawk in-nies ta' dik il-klikka faru. Saru l-ikbar kapitalisti minna madomx tal-ħaddima. Fejn l-idealizmu li tant ħadnu daw li ġustifikaw dil-mibeda kontra nis li lefsowa għal-pajizom ma għamlux. Mela, wasal issa, il-nazjonalisti għamlu 25 sena fil-gvern, in-nies għallu l-om isma għazzistuna, dejjaqtuna, l-mentalità ta'kom għal-ġolħajt u ta'kom l-ikbar defeat. Sawa? U tala l-Labor il-ġdid. Sawa. Issa, il-Labor il-ġdid tala b'nis ġodda, mentalità ġodda, pro-business. Ġifiri, jekk kien kollox ma kienx laburist. Mill-aspet ġifiri għandi xej kontra, għax iż-żmiet jinbidlu. Ġifiri, biex naqbes għal-Labor għasċej, imma li bnem joqgħod jgħid il-Labor fejnhom is-soċjaliżmu ta' Mintoff u bla bla bla. F'Mintoff kien jagħmel sens ċertu affarijiet. Mela. Il-Labor ta' 2013 il-qoddim, kif ġiet l-ekonomija globali, sploda l-internet, id-dinja ġiet jisu one place fid-dinja, tħallna fl-Unjoni Ewropea la kulħadd jista' jitħallat, allura id-demand u s-supply tal-ekonomija kellha tinbidel minn dak is-soċjaliżmu li nafu bih. Issa, so semmek intih kredit lill-Labor anzi illi jaraf jimxi sa ċertu punt ma kif kienet mixja d-dinja. L-nazzjonalisti marfuwiex, ironically, issa. Mill-aspett ekonomiku dejjem qed nitkellem. Intom approċċajtu x'int lajtu użaw l-affarijiet. Jiena kombinazzjoni l-Università kont fil-klassi ma' Joseph Muscat. Sawa. Għastemmena l-affarijiet kif jiġu. U jiena meta kienu jitkellmu fuq dawn l-affarijiet kont nolli dejja. Dejjem sejjerek biex nisblokka dak li kelli ġo fija. Sawa. U dawk il-feelings li kont għextom u kont narafhom mill-qrib. Sawa. U kien joqgħod wara fil-klassi ma xi kien jitkellem ta' buddi jekk kont taħseb li kien hemm xi ħadd noti boy ma kont jien mhux hu żgur buddi. Ġifieri minn dejjem kien dak il-karattru hekk introvert jew kien eżatt, kien joqgħod wara niftakar fil-klassi għas kont naf li kien xi ħadd jien fil-klassi jiena skoprejt minn hu għax darba kont qed dieħel ġo lecture u kien hemm xi ħadd u qalt li kien hemm waħda qalt li smajt li għandna xi ħadd vera intelligenti fil-klassi maħna għat diġa xie wahda xie ġok ħan għali għamur. Sawa. Għat li jismu Joseph Muscat. Sawa. U minn dak iż-żmien bdejt ninnota da minnu Joseph Muscat. Kien għot wara, kien dak iż-żmien kien reporter, niftakar mal-One. U kien eventualment sar il-witch tal-No Campaign tal-Europa da kien. Sawa. Għavolja kien l-ewwel wieħed li mbagħad li mar biex kien l-ewwel MEP. Imma dak iż-żmien hekk kienet l-istorja ta' Joseph Muscat u jiena kelli naqra konfidenza miegħu. Apparti li huwa dejjem kien pro-business. U dejjem tani x'nifhem li sotov nafu l-ġurġin ħajjan bajja right qatt ma morna niklu whatever flimkien qatt ma konna ħbieb ta'. Imma wara li inqatat l-appell, kombatlu messaġġin. Qatlu isma' issa ċans tissolvi għadi. Għax għandek deċiżjoni mill-qorti fuq appell li kien hemm valur. Issa, u l-imħallef l-opinjoni tiegħi tefa' l-ballun. Fidej, f'saqajn, il-politiċi, għaliex għax kien jaf li di mhux sa kemm taqbad u taqtaħħal sta tagħmel bihom. Min xtara x-xess fil-BOV, ħata nagħmlu, ħantuhom lura, ħantu l-bank issa nies li qas jafu jagħmlu xejn ġo bank, fdejja titkellem fuq andament ta' ekonomija, ta' mhux affarijiet garax jew tej whatever. Jiena ħassejt li l-mħallef kienet jippretendi li l-politiċi jgħidu orajt dik kien hemm deċiżjoni, sentenza, noqogħdu fuq mejda, nibdew nagħmlu naqra plus to minus u nibdew naraw kif ħansolvuha. Xejn qas kelma.
U komplejtu sattan tiġġidu intom il-qorti. U jien spjegajtlu x'f'opinjoni seta' jagħmel juża l-isma' li kellu għad kellu fil-gvern, għax il-gvernat għandu 25% tal-BOV biex juża dawk il-flus biex jisir trattamenti u forsi jirranġaw. Però dak il-ħin dar fuqi konna Kastilja għalli inti minn għandi xi trid. Għadli jiena minn għandek ma rrid xejn, jiena ġejt noffri soluzzjoni. Saħuda, jom ma rridux jaħseb li jiena mort nipprova nibbrajbi jew xi ħaġa biex nieħdu xi ħaġa ma taqqas kelli l-mandat mill-shareholders l-oħra li mmorru nkellmu, x'in qbadtu mort nkellmu. Kif ġejt nitkellem lek biex insibu soluzzjoni imma mingħajr m'għandi xi rwol uffiċjali. Sawa. Dil-ġustizzja kollha għad ma seħħet. U seħħet lek issa fl-aħħar inqatat ftit ġimgħat. Issa da wara 50 sena il-qorti għalilkom ismetom ħaqkom tieħdu 111 miljun kumpens. Eżatt. U tafx tibqa' ċassat jien l-ikbar somma ta' kumpens. U li mhux għax nafek kienu personal level, ma smajta, inti smajta mirkod l-aħbar. No joke ta' 111 miljun kumpens fuq il-Bank Nazzjonali ta' Malta u niggarantilek jien li 99% tan-nies għas għandhom idea ta' x'ġara. Għana jiena l-uniku mezz li stajt nitkellem kienet tramite l-social media. Sawa. U minix siguru. Sawa. Vina anke meta konna żgħar tieni ballun, konna gost nilab. Aħjar għadna żgħar x'konna naqdu waħda jena. Imma meta niġu computers u dawn l-affarijiet, ma tantx kont. Sevi, minix komdu, qed immur niċċekkja link u tikk u m'għandix paċenzja, tip naqbad. U jew xi ħadd jgħinni, jew nkella kważi naqqas nasal. U l-uniku mezz li stajt nitkellem jiena kienet tramite Facebook. Kont nippostja fuq il-BOV. Allura meta kont mur fuq ġurnalisti. Eżatt. Għax il-ġurnalisti xogħlu. Eżatt. Issa nifhem li qed kien imħaddem ħan nitkellmu fuq il-ġurnalist tan-net jew il-ġurnalist tas-Super One. Qed iħaddimhom il-partit. Tifhem illi jrid ikollhom ċertu jisu jissajdjaw naqalej meta iħaddimhom. Bħal kull bidem li jaħdem ma' kull boss. Imma inti kont tapproċċjhom il-ġurnalist fuq każ nazzjonali jekk importanti jekk. Kont tapproċċjhom jew le? Iva, dejjem. L-ewwel. Mhux kienu jgħidulek? Ngħidlek, l-ewwel li approċċjajt bis-saħħa kienet id-Defni kooperazzjoni. Għaliex għax Nannuwa kien il-President. Ta' xiex kien il-President Nannuwa? Ta' National Bank. Jerġa' kien parti magħkom, mela? Ma kienx shareholder, ma kien President. Sew. Kellu shares żgħar, imma għax il-bank kien jażel l-aħjar nies, jekk kienu kapaċi kienu jmexxu huma. Sewa. Mhux is-sidien oriġinali daw għaddew 50 sena minn mindu twaqfet anyway. Sewa. Fudiri Nannuwi kien l-ewwel chairman. Imma mbagħad wara għadda mux li tfal tiegħu bħala chairman għaddaw il-ħaddieħor li kienu kapaċi jżied minnhom. Daqshekk. Fimt? Għandu jkun. U Nannuwa Louis Vella Vudiri kien il-President tal-bank. Sewa. Meta Mintoff għamel dan l-azzjoni fuqhom. U hekk twildet Defni anti Mintoff jien u sibt post minn għandha għax darba kien hemm waħda wieħed Kevin jismu għattar fuq il-website tagħhom ta' Vudiri. Sewa. U di għat l-isma għat li kellek xi fancy għalih il-Mintoff inti dak it-tip. Għatlum ti laqqastaf xintajt Kevin hija. Għax aħna niġu minn familja li trabbejna nobodu twilit wara li rajt il-Mintoff kif aġixxa f'dak il-każ fej żarmhom completely daw id-dis. Kemmet titkellem hekk kemm tnaqqat affarijiet ġurati. U b'daqqa waħda di kibret u saret li saret, u komplet, u fin-96 jina wara l-spiċċajt l-Università ċempiltila, ma defnet li nintaqgħu jina inti ma tafnix, imma nafek, għat li mela lew mort tkellem magħha, għat li Ġermi, għat li nina naf il-każ tagħkom għandkom mit-telf raġun. Imma jekk inti qatt taħseb li jiena ħanikteb xi ħaġa kontra l-Partit Nazzjonalista biex naġġevola l-Labour Party, qed titkellem to the wrong person, bulli mur ħabbad bib ieħor. Da fin-96. 96, u għatila ħażin qed tagħmel. U ġurament, salli ħat najt, ġurament, brispet kollu leja, għax ammirajta ħafna, pero at the end of the day, il-verita memx jizbaħ minna. U jekk trit il-ġustizja, tittellimina il-parċeġġanizmu. Għax jiena l-ewwel Malti, u mbagħad nista' nkun nazzjonalist jew laburist. Xaġa żgħira fuq Defni biex inkun qed nitkellem fera x'jiena qatt ma ltqajt magħha u ma nafix. Kulħadd naħseb kien jaf li kienet pro il-PN, però naħseb sa 2008. Għax imbagħad minn 2008 l-MD kienet tikteb fuq kulħadd. Labour, PN, Indipendenti, so Għandek raġun hemmhekk fi-2008 saret l-ewwel bidla fil-fatt running commentary. Kienet bdietu fi-2008 għax apparentament kellha xi disgwit
fuq xi ħaġa Times meta kienet taħdem mat-Times kellha xi diżwit hemmhekk u kellha toħroġ indipendenti. U bdiet minn hemm. Imbagħad baqgħet sejra fit-2017 is-sena li nqatlet diri kienet kważi imkeċċija mill-Partit Nazzjonalista. Tantu hekk li l-Partit Nazzjonalista laqqas biss qatt għamel protesta waħda fis-sima. Dejjem ħallew f'idej Repubblika, sta niġu għalija l-Repubblika, ma dik ħaġa oħra. Issa il-biċċeda jiena niġek difna minn hawnhekk inselmila għax ma nemmen li ħattu għandu jmut dik il-mewta. Tanti ħorjina. Alla jaħfir law jalla f'post aħjar. U jiddispjaċini għal-familjari li ħallit warajja, eccetera, eccetera. Għaliex bniem tista' tiġġieled miegħu tista' argumenta titaja sa ċertu punt, imma mbagħad għandu jkun hemm naqalajn ta' fejn isma' jaf. Però diffiċli titkellem fuq il-ġustizzja minn ma semmija wkoll. Ekku. Issa ħadtu l-kumpens. 111 miljun. Sewwa. Fuq il-portals tal-medja jiena nara soġġetti bħal għaxriki saqsek ġesu jeżistix. U jkun hemm 1000 kumment u isma' daka ħajamel 20 figolla. Ħadjom karità. What really matters in this country bħal dal-każ fejn niset jerfgħu flushom, hemmhekk silenzju assolut. To be honest meta nqatat il-kawża għax niftakrek x'ħriġ mill-qorti ċempiltli. Dak li naru l-għada rajt ċaġa żgħira fuq it-Times of Malta u naqal porti li sekta fuq kemm skimijaw fis-suġġett. Kif jista' l-pajjiż Jeremy jieħu r-ruħ meta inti għandek media, is-sejna l-media ma naqbel magħha, però naqbel li għandu jkun hemm fine line ta' etika, ġifieri ma naqbilx mal-media ħan nitkellem onestament meta ppubblikat il-Lejdrin Delja jar it-tfal. Qed tifhem id-dar dik akkundannajt għax dik hija l-personal life ta' bniedem. Hija xi ħaġa li jagħmilha kulħadd. U hemm fine line. Jiena ma interessanix jekk Jeremy jew inti l-mara tiegħek għandi xeffer, ma interessanix kif qed timxi politikament interessani. Għax inti politika fuq il-politika qed nafdak jiena mhux fis-sodda lilek bħala votant, bħala riki, dik il-mara tiegħek jew raġel tiegħek qed jafdak fis-sodda, dak huma gwerer interni li jġudhom il-kopji. So meta kienu missew il-qiegħ both parties li bdew iġibu dawk ix għandhom it-tip ta' filmati, bħal kif ma naqbilx ma' filmati ta' nies li ma jkunux sew minn moħħhom ħana nitkellem hekk ħa. U joħorġu għarwenin jew jagħmlu stess quddiem in-nies u jxerdu l-film. Il-medja ma għandha tċaħħadhom dawn l-affarijiet. So il-medja fuq dawn l-affarijiet tiżbalja big time meta nixtieq nagħmel meeting ma' xi ħadd tal-medja ħadha fett nattakkaħhomlu fuq tagħhom bħala ġlieda. Tipo isma' għandkom naqa' diċenza jgħidula l-umanità tal-bniedem. So, li ma nistax nifhem hija dak kif il-medja totturina dik kemm għamlet silikon. L-oħra li bil-kemm tidrila n-nipili jew bil-kemm tidrila it-tanga li qiegħda libsa. Però mbagħad każijiet what really matters għall-ġustizzja tal-poplu. Dak silenzju assolut. Ma tarax programm, ma tarax naqa' debate sura fuqhom dawn l-affarijiet. Li qed titkellem fuqha, tajjeb li titkellem fuqha. Meta wieħed jitkellem fuq in-news, alright, kulħadd jaċċetta. Jien qatt ma smajtu l-kassakom f'ħajti kollha, għandi 42. Kważi kemm il-għaddejja l-kawża. Eżatt, proset. Issa, kulħadd jaf li l-ikbar portal ta' news li hawn ġo pajjiżna huwa it-Times. Times of Malta, sewwa. Issa, again, ikkunnettjat ma' din l-istorja tgħidli ma inti kif irnexxielek tikkuntattja. Għabdek detective lilek. Eżatt, detective. Ngħidlek għalfejn. Għax Mabel Strickland, li kienet waqfet it-Times, alright? Dejjem riedet li t-Times tibqa indipendenti biflusa indipendenti vuol dire ħalliet it-Times sinjura biex qatt ma tmur titkarra plaks. Għall-informazzjoni u tkun bajst fil-informazzjoni tagħha. U tispiċċa tagħmel li jgħidula il-politiċi jew is-sinjuri li jistgħu jaħkmuha bil-flus. Dik in-nobiltà ta' bniedem, dik nobiltà. U dik għalhekk ħallit u rridet ħalli lit-Times of Malta privatament lill-familja tagħha stess. Taf int li anke kważi waslet biex iżżewweġ in-niputija tagħha. Biex tkun tista' xu kien Ingliż jista' jidħol bħala x-shareholder tat-Times of Malta għax minn tof kien għadda dan il-liġi li qalu l-Ingliż ma jistgħux ikunu shareholders ġo kumpanija Maltin. Mela, x'kien ġara? Fit-testament tagħha inqalaw xi affarijiet ma rridx nidħol fid-dettalji hawnhekk, nista' nagħmel programm fuqhom, però ma rridx nidħol fid-dettalji
għax nistgħu nagħmlu kif għatlek programm ieħor, fej da il-Times għadda għand foundation. U ma baqgħetx ħielsa meta pereżempju l-Malta Day kienet qabdilu fil-bidu ta' gvern nazzjonalista, whatever, u so għamlu, anke tal-bika kien qabdu l-Malta Today, però jagħmlu l-spot, jagħmlu x-show, jġibu soundbites, però mbagħad meta niġu ġara sar fuqhom daw l-affarijiet omerta assoluta. Alla ħarx nibatlek kemm il-ġurnalisti jibbatlu messaġġi biex jagħti naqra jitfa naqra attenzjoni u naqra dawl fuq il-fatti u kulħadd jinjorani. Fudiri nibat 40 messaġġ u forsi minn 40 jirrisponduni 2. Ħalli jira meta kont iltqajna ħaġar qim niftakar l-ewwel darba u inti sewwa. Għaxal kemm jarawni bil-ġilakkijiet u televisions u parties u hekk jaħsbuni xi wieħed ma wieħed sempliċi tal-għalqa. Meta ġejt tkellimni inti, kien jinħass fik sens ta' li tantilek din l-istorja tipprova toħroġha u tgħidha eċetera, li daħlulek id-dubju kważi, mhux dubju, imma tawk ituk il-fil in-nies li isma' inti xi naqa' mtektek. U iċċekkjajt fuq jien, għax jiena bniedem li niċċekkjah xogħli, qed tifhem. Fil-fatt jiena magħruf li kull podcast li nagħmel jew hekk nagħti r-referenzi biex memuru jfittex, mhux nivvinta u fuq hekk għamilt l-istess. Di ssir ta' fissa minn għandi wara 6 xhur. U meta tkellim fuq hekk man-nies, sewwa, għallu li ma ħadlekx rasek bil-BOV, l-istoria BOV dejjem jeqred bil-BOV. U kontrajt unfair. Għalfejn, għaliex min qalli jekk daw in-nies, daw fuq 10 euro 10 lili. Daw 1 cent jitolbuli. Sewwa. Int li jessaħat inti u sħabek li kontu shareholders, konti inti ġildu għal xi ħaġa ta' 111 miljun. So ma nistax nifhem li ma bni mal 111 miljun globalment qed nitkellem sewwa. Min mhux ħajġġennem fuq għad is-somma u min mhux ħajagħmel min kollox biex wan issir ġustizzja miegħu. U tut at least tiġi exposed għax il-bidem jieħu ġustizzja minn ġiex affarijiet fid-dinja. Momentarily b'mod ta' flus. U wkoll li fl-aħħar in-nies itoħraġu jgħidu l-kamera kellek raġun int mhux imtektek. U dik ħaġa kont ħassejta fik. Ħanajlek, anke mill-familja stess, ħanajlek ħafna nies, pereżempju matul dan l-avventura li għamilt. Pereżempju inti tmur tgħidulhom isma' mhux se naċċettaw ta' pereżempju 8 miljuni. Għax il-valura huwa ħafna iżjed ta' ara ma jfettilkomx tgħidu l-iva. U jibdew jħarsu lejk bl-ikraħ u jtuk bis-sieq, u jwarbuk. Fil-fatt jiena ġejt imwarrab anke mill-Kumitat tal-National Bank of Malta shareholders jiena, għax meta rridu jmorru jaġġevolaw lill-Austin Gatt li kien ta' offerta ta' 8 miljon basta jalqu u jibqgħu għaddejjin u l-affarijiet, jiena għattilhom għata għax naċċettawx miljoni. Austin Gatt fl-imma sena tinsemmu. Mela fit-2004-2005 Deutsche Bank rid jixtri is-sem li kellu il-gvern fil-BOV. Sewa. U meta bdew jagħmlu r-riċerka, jiena kont għamilt li jgħidulu protesta ġudizzjarja. Fej jiena wessejt il-BOV, għattilhom isma' guys, mhux inbilli għandkom koperti mill-gvern, imma aħna din ngħidu li hekk il-bini, liċenzji, il-business huwa tagħna. U vera inti qed iżommu għax għandek il-protezzjoni tal-granalla, imma aħna bajna ngħidu. The original we are the rightful, the legitimate shareholders. Jisni jiena għandek biċ-ċart. U tħalt li ġofija. U tħalt u bnejtlek luganda, mbagħad jiġi t-tifel tiegħek wara u ngħidlu sta too late ġbina xina bnejt tal-luganda. Żiggi u too late. Eżatt. Mela rak mhux ta' missieri kienet. Eżatt, l-istess storja. U meta bdew jagħmlu il-due diligence jgħidula, jindagaw fuq il-BOV, bdew jindunaw li telat din il-talba. U marru fuq il-Ministru dak iż-żmien Austin Gatt u għallu l-isma' hemmhekk hekk sa nagħmlu. Dak mhux id-Deutsche Bank imma Deutsche Bank. Għallu isma' lill-Ministru għandek problema għax hawn daw in-nies għandhom kawża magħhom. U l-istess għallilhom darba imġienen boloħ għal anzjani ma nafx xi jaħsbu li jippretendu xi ħaġa li mhix tagħhom. Issib dejjem minn daw sotuf dak it-tip għallilhom tagħtix kasom għallhom għana Deutsche Bank Ġermaniż, għal-ħares li xerdem bħal Malti. Għana jlekx namlu mela, namlu meeting, nlaqqawhom il-shareholders.
U Naraw eżatt x'qed jgħidu. Ngħidulhom isma' it-talba tagħkom x'inhi. U tkellem ma' wieħed li kien il-President tal-Kamra tal-Kummerċ tal-Borsa u laqgħu il-shareholders kollha u taf int bniedem li ilu hemm jistenna 40 sena diffiċli tgħidlu. U għalulhom isma' il-Ministru whatever jgħidilna li hemm probabilità kbira li jista' jaġġevolana Tikom refund. Kompens ta' 8 million Maltin dak iż-żmien. U irridu naqdu u niffirmaw dokument, so to speak, fejn naddu rezoluzzjoni għalu dak kien il-klim, rezoluzzjoni li naċċettaw 8 million pala l-valur li għedin nipretendu. U dak li kun fil-kamra, jiena normalment kon ikun fuq il-mejda magħhom mal-komitat, norganizza kollox, niġbor il-flus biex nħadsu l-avukati u daw l-affarijiet. U dakinhar mort fuq il-mejda ma sibx ismiem għax kien hemm shareholders kbar li rridu jikkaxxjaw dak l-8 million għax min kellu pereżempju 20% tal-bank. Qed jgħid isma' jien għandi 20% ta' 8 million, mela division by 5, mela jien għandi 16 million, kemm jiġu 20% ta' 8 jiġu 2 million, whatever. Naqas 2 million. 1.6 million. 1.6 million u jiena bil-1.6 million aħna happy. Maltin dak iż-żmien. Maltin dak iż-żmien. 2004 u eżatt. U min kellu ftit beda jmur mal-istess mowġa. U jien għatem daqqa waħda laqqas minn fuq il-kumitat, f'daqqa waħda m'iniex magħhom ma nistax ngħid u qed nifhimhom daw in-nies anzjani li jridu forsi jieħdu xi ħaġa f'ħajjithom. Qabel Alla jaħodhom? Qabel ma jaħodhom. U kien hemm wieħed insellimnu minn hawn ukoll John Vella ta' Sound System li kien jafni għax kont norganizza ukoll parties ma nafx jekk tafx. Ejja, kont organizza. Kont norganizza wkoll ġampula fi żmien. Il-privé. Il-privé magħhom eżatt, u l-G7, jien kont daħħalthom il-G7 ġampula. Avolja keċċew li wkoll ta' xi dak it-tip. Imma veri dan hemm xi smaħ all right? U x'ismu fil-kamra għażilt li mort wara fil-kamra biex meta in-nies dawru biex jaħarsu lejja indunaw isu il-kamra libta minn fuq s'isfel u ġejt jiena in charge ġejt għax hawnhekk kont imkeċċi so to speak allura hemmhekk kelli. Fimt? U għattilhom isma' jiena nifhimkom, 100% nifhimkom, avolja ma naqbilx magħkom għax il-valur huwa ferm iżjed milli dak li qegħdin joffrilek illum. Imma jiena x'nista' ngħidilkom, stennew 20 sena, 30 sena oħra m'hemmx garanziji ta' ħin kemm ħandumu. Allura għandi suġġeriment wieħed biss. Morru fuq il-Ministru u għajdulu. Aħna nerġgħu nintaqgħu xahar ieħor biex naċċettaw din l-offerta u niffirmaw dan ir-riżoluzzjoni diment li twilna in writing mingħand il-Gvern. U kulħadd ħaseb li daw matter of time u morru. Kemm ħajtielek? Jgħidilna proset. M'għandux jaħbit jielek. Jgħidilna in writing u niġu lura u jiffirmaw għaxar ieħor. Meta marru ħabtulu l-bib. Keċċihom. Allora mara ma tazzardawx terġgħu tagħmlu li xi offerta pastaża bħal di. Xi ħaġa hekk budiri għax ma nerġax indaħħalkom hawn ġew. Jiena ma kontx hemm għax kif għadlek il-kumitat iddeċida. Mela mnella dakinhar inti qedtilhom b'dis soluzzjoni x'għadhom ħadthom jaħu 11 miljun. Dik il-verità. Kont ħadd jieħdu suċċata dak iż-żmien. Dik il-verità għaliex? Mela mhux il-miġnun inti, il-wise indirun kont. Jien hekk ngħid illum id-demerita tal-ħajja. Allura thank you alla menu lil dakinhar inti bist u għedtilhom b'dil-idea. Kieku jien ħedim ta' thank yous li wara. Jaqas thank you. Ox, thank you. Anyway, mela, ħalli ma tħux fil-personal għax mhux l-iskop. Il-biċċeda. Sfortunatament bħal kastijak, għaw ħafna. Mhux hekk. Mhux fuq dal-livell. Sewwa. Fid-dinja hemm kelma jgħidula karma. Sewwa. Ġifri action hawn illum teffettwa action l-għada l-pitada 50 sena wara, 40 sena wara. Jgħidula preċedent. Jiena niftakar li wara l-elezzjoni ta' 2013 ħarġu ċertu tenders kbar hawn Malta illi garanzja daħal il-bank. Mhux hekk? Saret jekk mhix sejjer żbażar Power Station. Mhux hekk. Bi 360 miljun garanzija. Għax in-nies jgħidu ma jinda kollu x'ħan jieħdu minnu. Malta kienet tieħu dej minna. Kieku fi 1973 mur fil-first action meta ġrat fil-1973 meta Mintoff ġew ħall-bank. Kieku dik ma seħħitx il-bank għadu tagħkom.
Mela, dik il-tip ta' garanzija 360 miljun li ħarġu mbagħad issa milux. Ma kienx isseħ qatt. U taf kemm U magħha ma kienux joħorġu problemi oħra mbagħad. Min jaf Għax imbagħad kollox reazzjoni għakkatena. Min jaf iżjed minni, però kull deal li aħna llum jew tar-Repubblika jgħidu li hemm il-korruzzjoni, alright, u hemm problemi, kull deal, kull wieħed jgħaddi minn fidej il-Bank of Valletta. Għaliex? Għax il-politiċi jistgħu jikkontrollaw il-bank u tramite il-henchmen tagħhom jistgħu jagħmlu sopop kemm iridu u mu ħajmisshom ħadd. Għaliex? Għax il-power, inkluż il-ġurnaliżmu, inkluż il-pulizija, inkluż l-imħalfin għax ma jistgħux jgħaddu verdet jekk m'għandhomx l-evidenza moddija lilhom il-pulizija. Sakku. Alright? Il-qorti jeda. U l-parlament kollox fidej kappa wieħed, kollox taħt kappa wieħed, waħda, kollox. Vudir inti separation of powers huwa l-iktar ħaġa essenzjali, separation of powers. Meta jkollok demokrazija, għandna naħsbu li d-demokrazija issa mort nivvota. Allura Malta demokratika, għax għandna l-għażla. Ma dik jaħasra mhijiex li naħsbu, għax jekk m'għandekx separation of powers, vuldiri fej l-istituzzjonijiet jaħdmu. Vuldiri jekk jiena il-president tal-Kamra tal-Avukati, jitkellem jiena, mhux jitkellem għalija l-Ministru. Jekk jiena l-Kummissarju tal-Pulizija, nagħmel nieħu responsabilità tal-Pulizija. Jiena mhux jiġi il-Ministru tal-Intern. U da kumbat answerable lill-Prim Ministru. Fudiri da, laqqas idea ta' demokrazija ma' għanna. Jiena ħanedek ħaġa, id-sedu li jiena, Rikka fej mux ħat vota. U emmin ħadġiġni, meċ nikdeb ġifiri, min jaf nefta ma nikdib xin, biex noħroġ għal-politika ma' partit A u partit B. U nejdilom le. Le mux għax ma nishtiq, ġinek it-tini, jak trittini inkun lider, noqodlok, imma lider, mux ħabba ligo, jew ħabbek, ħaġa li t-semmin tal-fej. Għaliex, jiena għoddi uż ħamur ma' partit A u partit B. Naf kif taħdem is-sistema l-loba. Jien biex ikun noqgħod nagħmel tal-avukat tal-ħmiġ ta' partit A u ta' partit B, ma mmur imkien nibqa' għal-kwit. Imma jekk jiena għandi l-mezzi u nixtieq li kien hawn it-tielet partit, għaw ex-politikanti li f'kull jum jiktbu essays fuq il-Facebook kull jum u jitajru xaġ ġara 10 snin ilu, ġara 20 sen ilu, ma jafux. Jew ex-politikanti li issa ma telawx fil-leġislatura u ħarġu jippontifikaw x-suppost u m'għandux x-suppost ikun. Meta huma kienu kif kienu ministri sa 3 snin ilu. So dawk it-tip ta' nies, u ta' rispett mhumiex politikanti għal ġitta Malta, imma biex jippolixjaw li jgħu tagħhom ħin kollu. Issa, biex jekk inti tkun tħobb il-Malta kif nemmel li tħobba inti u nħobba jiena u nies oħrajn, trid tkun neutrali l-ewwel ħaġa minn dawn l-affarijiet. U raġuni li ma nivvotax jiena mhux għax bniedem ma millix pjaċir personali, mhux b'demokrazija u politika, għaliex it-tnejn li huma spiċċaw fl-istess stat tal-biki. Diki. Issa, jekk mhux ħajkun hawn nies ġenwini nemmen jien. Diki. Ġenwini imma li ġenwinament xħobbu l-Malta. Diki. Li jkun ħaqqhom paga tajba, ġifieri kun jien taf x'nagħmel jien. La vera taħdem ġenwinament, ħantellek il-paga $500,000 fis-sena. $500,000 fis-sena. Ħudhom $500,000. Għal-corruption li ħadhom huma xejn $500,000 fis-sena. Ħuda paga. Però inti accountable imbagħad għal kull 1 cent li jidħollok tiġġustifika minn fejseħ u tkun accountable politically wise. Mhux li btix il-mari u li btix l-raġel, jew li t-tifel tiegħek qedlux kemm int aħba jew kemm inti bela, dik taraħħa l-familja tiegħek id-dar. Imma l-portals tal-medja tal-lum jikkonċentrawlek fuq x'qal it-tifla u l-mara x'għamlilha jew l-raġel x'għamlitlu. U ma fuq każijiet hekk kif suppost ikunu l-affarijiet politically speaking, dakka kemm niskimjawhom bħal dal-każ. Eżatt. U anke di ta' responsabilità politika di rridu nitkellmu naqra fuqha wkoll għax min hu ħati min jinsab li ovvjament ma jistax jibqa' jistaħba. Kif spjegajt inti qatt ma jistgħu jibilgħu? Le ma hawn min jistaħba jistaħba wara subaħ. Mela da wara jinqabdu. Mbagħad immurlek jiena qudiem il-kamera u ngħidlek sorry guys, sorry, imma l-responsabilità politika erfajt għax erfajt għax għamil 3 xhur transfer
ġo misteru ieħor jew fejn mort bi paga ola milli kellek biex iżomm ħalqek magħluq. Mhux hekk? Alright? Biex imbagħad tiġi lura, terġa' tieħu l-istess pożizzjoni li kellek jekk mhux aħjar milli kien. U tajt li jerfajt il-responsabilità politika da banali ta' hi. Fim? U n-nies jiblawa jkollhom għaliex għax m'għandhomx għażla. Zom. Qed jiblawa 300,000. 100,000 mhux ħajvotaw m'għandhomx jiblawa. Fil-fatt daw il-100,000 huma iżjed kważi jew daqs kemm votaw il-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni. Nazzjonalista naħseb. Għaw daqs nies li ma votawx kważi għax kull mem votant minn għalija xi 220,000. Xi 350 hemm. 350. Issa, għamil 350 inti. Sewa, il-Labor rebaħ 40,000 iktar. Eżatt. Mela 140,000 il-Labor, 100 il-PN, u għandek 100 daqs il-PN. Daqs literalment ma jridx jivvotaw hemm partit illum. Hemm partit illum. Hemm partit. Ok, issa dawn ngħidulhom irresponsabbli, ignoranti. Jgħidulhom isma' toħroġ tivvota xorta ta' ħalli twaqqal l-gvern. X'ix mentalità hi, mhix mentalità. Imma dan huwa protest vote. Għaliex għax il-nies jafu dak li qegħdin ngħidu hija l-verità. Imma l-problema m'għandniex soluzzjoni, laqqas jiena inti hawnhekk qegħdin nitkellmu m'għandna dik is-soluzzjoni. Is-soluzzjoni tisseħ biss jekk hemm it-tielet partit jidħol nies ta' rida tajba fil-Parlament u jibda jibdel l-affarijiet. Nies ta' rida tajba u kapaċi huma jirraġunaw. Isma' jekk jiena ħanagħmel karriera fil-politika, irrid immur ġew wieħed minn dawn il-partiti. Jekk immur ġew wieħed minn dawn il-partiti, ħan indifen taħtom. Mela forget it. Għalek ma murx, issa ma fi ma murx jien. Issa. Għax ma fin ħanażel. Issa. Ma fil-Bibja, alright, u inti tafa l-Bibja, kien hemm storja żgħira fija. Ta' Sodom and Gomorra. Sewa. Fej Mosè għallu jekk insibu 10. Lot kien dak. Għax jattakkaw kiedu l kara mhux vera, ma tafx. Lot. Ħarab dal-avukat tal-Bibja. Missieru min kien? Inti kellek Abram u Lot. L-Abram u Lot. Ok, eżatt. Qasmu l-art. Ħanaħu li ħanaħa. Eżatt. Lot ħanna ħata Sodoma u Gomorra. Sowa. Tara reliġjuża kif nifhem. Tajjeb. Imma l-istorja l-essenza x'kienet? Li qallu ma salvax. Jekk insib 50. Jekk insib 50, qallu iva insalvaw. Mbagħad iżgħu 40, mbagħad iżgħu 30, qasal wieħed. Qasal 5. Fimx qed ngħid? Mhux hekk. Dik l-istorja. Allura jekk m'hawnx nies li jridu jerfgħu responsabilità għal pajjiżhom u mhumiex lesti li jagħmlu sakrifiċċju, okay? Li jgħidu l-verità, għax mingħajr il-verità ma nistgħux nimxu l-qudiem, okay? Biex insalvaw il-pajjiż tagħna għall-futur tat-tfal tagħna. Fil-fatt sa Pariż ġaraw ħabba li kien dejjem immexxi min nies għall-gwadan personali tagħhom, spiċċana ġosqaq. Overpopulation galore, over traffic kullimkien, parking spaces ma sib imkien, nies tifhimhom jitkellmu għandi xejn kontra l-barranin. Kulħadd rajp għall-flus, jisom il-flus biss jeżistu. White plates kullimkien għax m'hemmx kontroll imkien għax so-called ta' free market u kulħadd jagħmel li jrid. U spiċċajna pajjiż indannat. Kellna gżira fejn qed juri silence 20 sen ilu kont issib naqa' spots fejn toqgħod relax u jekk tmur naqa' paċi fil-taslima San Ġiljan dawk l-areas u Whitty Line u hekk biex toħroġ u tieħu naqa' divertiment. Illum Malta minn dak l-aspetti tlifnija u ma jista' jibdilha ħadd darba dejjem. Għaliex issa l-imbena. So, jekk mhux ħajjitilgħu politikanti li mhux ħajjitilgħu għal sfortunatament taħdem hekk il-logħba, ma tantx nara ħajnbidlu l-affarijiet. Imma kulħadd jagħmel l-isforz tiegħu, kulħadd jibda minn list aħna bdejna. L-ewwel sforz jgħid li hemm it-telf mhux ħajvvutaw dak qed jagħmlu sforz. Iva. In my opinion. Issa kien hemm nies li bħalek li nammirak, sewa nammirak għal fatt għax naf ġifieri jiena kont niġi bulit ħafna żgħir psikoloġikament ħabba li kelli reliġjon differenti. U nafx ġifieri beda jkollok kulħadd kontri anke membri tal-familja u jibdew jidaħlu dak id-dubju li inti qed titlifha, dak huwa l-ar feeling. Għax tħossok jiena imtektek vera ħadd ma jemmen fija. Ja Madonna met xarawhom li s'issa fitlet nara jien biss jew jiena ġenju ħafna li qed nara what is on stake, li f'dal każ kellek raġun għax ħadtu 111 million. Jew inkellek tgħid isma' jiena fis-sajt. Diki. Tifhem. Tibda tħossok li ġos echo chamber. Għalhekk ġiri minn dak l-aspett. Echo chamber ta' 20 ruħ mod. U echo chamber ta' 2 mod u ta' wieħed. Mhux echo chamber ta' dlam ċappa. U tibda taħseb li forsi verament li jgħidu fuqek huwa ver. Issa ġi minn dak l-aspett minn mill-aspett uman kreditu proset. U sħabek hopefully jekk ma nafx il-kasset noqdem fuq il-kassi għax qatt ma kellimthom sewa. Jekk kienu hekk kif ġraw l-affarijiet, għandhom qed li stibqa' jgħidu grazzi personalment.
Nimmaġina li tinsabu kuntenti somehow li l-qorti tatkom raġun, tatkom anka kumpens issa, il-way forward ikun bat intom tafuha mhux ħan nidħol fija. Jeremy, naħseb hekk kellhom stampa naqa' ċara bejtu ieħor tal-bank fil-każ hekk hemm xi mistoqsijiet li dak hemm ħafna interess fija ħaġa nagħmlu t-tieni parti. Mela le. Ħa naraw l-ewwel in-nies tipo hopefully minn ħajaraħ ma joqgħodx sejjer għax nazzjonalist għax laburist għax m'għandhom x'jaqsmu xejn dawn l-affarijiet. Le. Qed tirrakkonta storja li għaddejja 50 sena, daqqa kien hemm il-Labor fin-nofs, daqqa kien hemm in-Nazzjonalisti fin-nofs, daqqa kien hemm dak ċikku peppu, so nothing personal, we are discussing facts tal-bank fejn inti tpoġġi flusek. Eżatt. So għandekom tgħidulu grazzi l-dar raġel għaw il-Jeremy illi ġi u ftaqakom idea tal-aħħar 50 sena l-BOV minn xi ħadda jaħasar hekk li sta xejn. Ekka xej, jien għandi ngħidlek grazzi li fejn impoġġi flus il-bank. Naf l-istorja tiegħu illum il-ġurnata mill-aspett ta' history. Eżatt. U koll din hija storja, okay, li wieħed ukoll irid jagħmilha fil-kuntest ukoll tal-pajjiż. Fis-sens li aħna konna Repubblika ġdida, forsi saru xi żbalji, nistgħu nitalmu minnha, ma ġara xejn. Jiena nemmen ukoll li qalet lill-President il-ġdida li qalet li għandna problema tal-kilba tal-flus. Hija prozz mirajta ħafna il punti għamlet xi disa punti. Anke tal-aborġ għadri tkun referendum. Għamlet daw tidher jekk ħatib hekk. Eżatt. Għalmenu mhux ħajkollna kif kellna president preċedenti bir-rispett kollu lejh. Eżatt. Ma kien hemm il-president tal-istorja my opinion. Eżatt, bulli li nistgħu nsellmula anke bħala kap tal-istat minn hawn. Alright, għax naqbel. Sissa għandha l-appoġġ tiegħi 100% kif kelmet sissa fil-ġimgħa. Eżatt, imma xalet qalet għana rridu niftakru li aħna qegħdin hawn għal xulxin. Alright, aħna ħatmu aħjar minn ħadd, okay, irridu ngħinu l-xulxin, speċjalment it-tfal bl-edukazzjoni qalet imma ma tfal hemm il-morda, hemm il-foqra, ejja ma nintilfux kollox għal-kilba tal-flus. Għax nista' ngħidlek jiena minn nies li naf miqrib li huma l-iktar nies sinjuri li għatkella Malta, okay? Ma il-flus mhumiex is-soluzzjoni. Anzi, ħafna drabi il-flus iġibu problemi ħafna akbar milli qatt ma kellek meta ma kellekx biex tiekol. U kull illum ħafna nies jifhmuha għax illum il-Malti thank God f'diri ta' illum Malti sar sinjur. F'diri tantu sinjur li ma qas irid jaħdem u jdaħħal nies minn kull kantu. Min hekk? ħafna. Jiena nemmen li Malti da maqsuma. Qabel konna fin-90s imma kien laqwa żmien. Għax kienaw il-middle class, kienaw min maċilaħ imma kien jgħinu l-gvern u kien hemm bis-sinjur. Mid-2010 law dik bdiet tiġi triq or this way jew sinjur ħafna. Jew komdu kif suppost tista' ma taħdimx biex niftehmu, jew inkella tistragilja kuljum biex tlaħħaq. Però id-demokrazija infassla fuq il-ġustizzja jiena għamilt Facebook page, alright, biex inqajjem dan il-każ. X'isima forsi kun jidħlu? Justice, the road to democracy. Sawa. U qed insemmija għax nemmina. Mingħajr ġustizzja naqbel miegħek. Ma tistax ikollok id-demokrazija. Ġustizzja l-bażi ta' kollox. Ta' bażi ta' kollox. Ġiex titfal ittihom iċ-chips u ma taqassamhomx indaqs tajt mhux se niklu. Daqshekk. Għax wieħed mod u aħseb wara kif nistgħu ngħixu jekk nittoleraw l-inġustizzi fuq dawk li għenuna. Bxek. Jeremy, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek. Grazzi tal-kuraġġ li kellek tul dawn l-aħħar 50 sena, mhux għax irbaħt. Anzi, grazzi lilek. Sajt lift kont ħanejlek l-istess. Eżatt. U hopefully, apparti il-kumpens momentarju tal-flus, miegħek innifsek ħadd il-confirmation li you were on the right track all along. Nirringrazzjak, jiena naħseb dan huwa żvolġiment importanti u nibqgħu nsegwuh u naraw xi jrid minna l-bambin. Thank you very much. Thank you very much. Thank you.